fara ja mama. Ta jaċ xideni sa xe fiskinni? Bima. Bħa ka i, me a. Sibli xe tnejt għal Filip hi. Għala ta xdin meddet. Bħa ka ed. Ta ġin staff, eġajda. Mu ta jibad ta sibli uħra. Dix gul ma ta fix, marxiex. Misli ma na fix dik u kol. Më, aj, a, shë, shë, e, shë. Bima. Iskot kujta, shën taj gjela l-mata? Bima. Iskot kujta, taj qem. U dik la ashta shet dajt, e jam komplu. U fissa jajt, Filip, ahja nisri ftit. E jam komplu, ftit ju għara li ti talim u mkolla. Bima. Idejat! Ti fim jo ma ti fimx? U mella me li trit. Tarafni? Uwejjaj, ma s-tkessax. Ma stajċ nċempillak għabil, għax kena uħija. Il-lejla ma nafx. Hello? Mumu spiċċot li l-kard. Għajwa, għadan għax nimdamdam. L-għabar jinn nisit tawfet n-sijari għadija. ċum t-għaddim dar? Talib li xikar taf li li? Marriġ nikol. Taf li btajti xorbu l-whisky? Wihet. Mel jinn nisak għamil, nafx kon tak namil. Umna l-lama tafx ta, għaxu kuma tħuħraċ minn bibil barra. Dak li fatu maġi xitzu Manuel? Taf li l-għom il-basijat li tel. Għajdlu kem kanta u għamil storbju lejlit l-għol ta' s-sena. Ma najdlu xej, mux bieċa fi għaj. Taf xe bdejt għajdila Marika? Nta t-ċajta u xumma. Nċajta sabiħ, bdejt ta' bada minn ġambija. U tollija u titfaħa fuq s-sufan. U jitħajċ kem stħat, għax kun dabba bada joni l-dublet. Għas kem taf tisti. Ejt li mux vera, mux vera, Helena. Jek taħseb li mux vera, staqsi lila. Mela għax namel, jena għaz ħanħarġ zizjat leja, jek dak li jattejt li għamil tuwa veru, zgull li maħarġ leja zizjat. Mela ma t-tkun għaw, staqsija. Leħ taf, ma t-tkun għaw, ejt laħal jena t-laq il-barra, ma t-għax maħħa. Titlaq il-barra meta stedinta biex nirreċiprokaw l-istedina tagħha. Kif inhi? Ġejjaw! Ara x'qed ngħidlek, jien m'iniex biħsibni noqgħod innadda fil-ħmixri tħallu warajkom. Qed tridu toqgħodu tiżżablu eġgħu marru għandha, Pulċinelli. Stanna, imma jiena mhux lilek dejt nolli. Qed tara kemm kont fis-sakra. Waħda diġ biċċaġatli. Issa jent li fil ġulija kollha ma' din il-mara. X'qalet ngħid? Ma qalet xejn. L-ewwel nett ma rridx tiksrek u t-tieni nett naħseb li bdiet tieħu gost x'hemm bdejt tollija titfaħħa fuq is-sufan u taqbeż fuqha. X'nagħmel mela naqbeż fuqha? U qabel ma tlaqna qed tilha li trid tirranġala il-fuse. Il-fuse? Għaras leħ partij, għarax pokpa dik, għara daqsi xfija. Jien wahda bħal dik kont indur baħħa,
bħalmet għal-parrukkier idur li barati. L-ewwel konna nagħmlu d-disjen bil-qisim b'kollox. Imbagħad konna naqtaw il-pjanċi fil-fabrication shop. Imbagħad kien jiġi l-krejn u ntellgħu l-biċċiet fuq il-vapur unpoġġuhom biċċa biċċa. Xejn kull biċċa kienet tidħol f'posta hekk qisha ngwanta. Isma' m'inhex indej, ekkux Martin fil-kasnieqa ta? Iddejjaq nisa' bih, għadek ma taf kemm qed nuħu peċir nisimgħek titkellem Marvel. Aħna hemmhekk il-Marvel Island konna nagħmlu xi ħaġa ma affarijiet żgħar mhux goffi bħal dawn jottijiet kienu jitlu. Kompli Marvel. U meta konna l-Lestu Martin kien jiġi s-supratendent tal-kumpanija. Tajġ kif kien jieqaf jitpaxxa jħares leha. Mhux biex niftaħar taf Martin. Ġi l-supratendent ġi fuqi. U waqt li uħod li bidejja kien jgħidli Very good indeed, Manuel! You are a genius! Jiġi firri ġenju jien Martin! Issa Manuel, wara li tkellimna fuq li tkellimna. Mhux aħjar immorru lejn id-dar, għax min hemm tad-dar x'istennewna. U tinsiex, irridu mmorru għand it-tabib. It-tabib għalfe, jien ma qed inħoss xejn. Allura x'namlu? Mmorru għand psikjatra jew psikologu, eh? Martin, m'għandi bżonn immorru għand ħadd. Grazzi għalik li ġibtni hawn. Qed inħossni normali u b'saħħti. Aktar minn qatt qabel. Temmenili jekk ngħidlek qed inħoss dik l-enerġija ġofija bħal meta kont qed niddieħel l-ewwel darba prentist Martin. Bella allura it-tarsa rdet tkun biex tingranak Manuel. U mhux bil-fors Martin. Min hawn ġew toħroġ l-aktar enerġija. Biss ara kemm magni joħorġu minn hawn ġew Martin. Ara x'enerġija jiġġeneraw dawn il-magni kollha. Ara, ħalli ngħidlek din biss Martin. Mhux aħjar li għandek tgħidli tgħiduli aħna u sejrin Manuel. Għandek raġun taf għax dal-waqt tagħmel ix-xita. Għallek bix-xita, ftit ieħor xemx tiżreġ ħirġa' Manuel. Mela mmorru kif tgħid int Martin. Laqna. Kollox kif tgħid int. Kamarit dawn kollu aħjar minni. Little things that you do make me glad. I'm in love with you, little things. That you say make me glad that I feel this way. The way you smile, the way you hold my hand when I'm down. You tell me. Ah, jew tal Helena, tiegħu ħallilu fis-sħana. U se nistennew ftit ieħor ma. Għalfejn? Biex jiġi dak l-għaġeb miegħu joqgħod beraq għajnejja ħares lejna. Ma dak l-ħaġeb li inti qed tissemmi u l-istess wieħed li inti ċempitlu fit-tlieta ta' filgħodu minħabba Zio Manuel. Issa nieħdu paċenzja hawnx. Dammi minn komess lill-mobile, ħlejtu ilek art. Jien ma ma sejtux. Jew inti jew Denis. Imma sejt lill-mobile Denis. Bima. Ej, Denis. Imma fejn smajt din il-kelma? U inti mhux titilha ta' Filip, missek tikkoreġiha minn flok. Għax dik il-kelma da fil-klim li qed titgħallem tispelli Simon. U lil Denis għax bidha wettha jdaj. U xmeru Denis bima. Le, sabiħa tiegħi tgħidix dik il-kelma ta'. Bima. Ħalwa. Issa wieħed tinsi għad il-kelma. Isħej, u jien ħa nibqa' bla kart. Ara, jien irid il-kart għall-mobile. Mhux qabel l-aħar tax-xahar. Kellek toqgħod attenta fejn tħallih il-mobile. Mhux huwa ħlew ili! Jien ma ridx nikol. Ħolf xi dwejja. Fejn sejra ma? Toqgħod iżjel biha ta'? U tħallih qabel ma tikol? Mhux sewwa. Irrid inżjel biha. Ma nafx nagħmel bih dak. Kull darba ħallini nuf ta' triq. Ma spiċċalek xi diesel u x'Martin? Le, diesel ma spiċċal Manuel. Fuq wara għandi l-għanda bil-petrolju kif nara li diesel fit-tanqa tibatti, nitfaħħilu għallaj birek ninsa meta ntih l-aħħar diesel. Isma ma tridx intuħ imbuttatura u x'forsi jistartja? Imbuttatura? Hemm inti kif tħossok Manuel? Ha, jiena nħossni ħadejda. Mela se nimbotta. Jay, my babe. Do you like good music? Tih, Martin, tih!
għabek li s-sertu jew. Parti, dieħ! Embatta, manja! E għafn embatta, kieko? Għatta embatta, ja embatta, tew! Isma! Enti l-handbrek li s-sertu? L-handbrek! Għandek raġu Manuel, kull darba nistan nistru għandek, għajja botta Manuel! Tiħ, Martin, tiħ! Murara minġi? Għal-istan disposta? Mħim disposta. Kallar sebu kallim morjienu, memx tamil. Għwejma bil-mod, mela maġġel minem, jow? Inti s-sur Michele terrakotta? Ejjien u kallu kemjien. Ħireċ inta u barra jow diħla jena ġewa? Għandek raġun, għax taqqasa t-tek taħddi għaddi. Grazzi. Naqas, lek xiftit lu ġieħti? Bil-kem ma najt lek xli, aktar ma jmur aktar qed iżidli. Mista, ilek ġim ma sejjalek? Ma taħsib li tagħmel tajjeb jekk mortu għek sejta darek? Għax Martin assigurani li f'dak l-ingwent li qed tidlikni bih jgħaddi li żgur. Imma du m'għaddilekx. Isma' minni, mur ħu X-ray. Forse ħadd xi skos f'darek. Xi skos wieħed ħadd nimbotta dak it-trakk. Waqafna tliet darbiet sakemm wassal nisew. Kull darba ninżel nimbotta, kull darba jinsa jħoll il-handbrake. X'ma toħodhomx l-iskossi f'darek. Issa aħjar tieqa f'daqshekk, Norman. Kollox saw nieqaf jekk tinni nieqaf ti. Ma kikun kun minnek xorta murna hawnhekk, se jħan serraħ moħħi. Issa nara. Grazzi, Norman. U din xinni tiegħek ti? Li ma trix tmur toħu X-ray? Wax ngħidlek issewwa nibsa li jsibuli xi ħaġa. Tajba dik. Mhux għalhekk għandek tmur toħu X-ray biex hekk hemm xi ħaġa ħażina nirraġawha. Imma tgħid x'jista' jkun hemm ħażin, Norman? Mel jiena naf ti, jien tabib m'inhiex u naqqas m'agda li toħol X-rays. Issa naqbeż qabża Sant Martin u nara x'jgħidli. U dan Martin x'idu jagħmilek ti? Jerġieħ dak it-tarsna? Min dak in-nar li ħadd nittarsna sal-lum, ma rġgħidx ħassejt aktar u ġieħ f'żaqqi. U moħħi ma baqax jewden illi għandi xi ħaġa. Mija vera, naqqax tgħodem fuq żaqqek imma se tgħodem fuq darek ta'. Ix jiġifieri, inti qed tħossni li qiegħed newden, ara fil-kasajt li taf ħalli nara x'naqa. Ikkalma, ikkalma ti, mhux qed ngħid li qiegħed tgħodem. Mela x'qed tgħid, mhux hekk qed tgħid li qiegħed newden, mhux hekk sinjal li qed tħossok li qed nirrepeti l-istess ħwejjeġ li ġalek taħseb li jien qiegħed newden. Ara, mur Norman, mur, u m'għandekx għalfejn tiġi tidlik li dar iżjed. Mur. Kollu sa' mur jekk tidni mur. Kelma kull matlek. Ma tajt kieku kien skos biss. Ma kienx imur li fġima. Mux intom ġibtuħ dan l-avviż fuq il-gazzetta? Ej, bax, għanna bżon seftura. Mux seftura jekk joġbok, imma għajnuna fid-dar. Ejek, għattajduna dil-ħabta. Iva, għax il-kelma seftura ma tpoġġix lill-persuna li tkun fuq livell soċjali ġust. U intom, mux għajnuna fid-dar għandkom bżon jekk jew mhux hekk? Ejwa, so mhux hekk għattajt int da' żgur. Tfalhom fid-dar? Tfal. Tfal ta' tfal. Lejn Rustella m'aħniex miż-żewġin. Issa fimtek jien mhux affari tiegħi. Jekk joġobkom tgħixu f'konkubinax dik problema tagħkom. Konkubinazzu li qed issemmi x'affarijiet daw, jien Stella aħwa.
طيب انتو بقيتو فوق الشكافه وسا تكونوا طبستوا لنا شو شي صافينا فين صفتتيلو تنيب صحتنا كلنا في الصحه سامي سيسل من الصال قدام ما نافشو سوعتيت عادك ما استقسيت ليش يسمني وش ريفرنسي عندي ايوه هاش باش نايد لك من دوجيت حتى الانسياتيفا في ايديك وما حليتنيش نايد كلمه الانسياتيفا مسك حطيت ومسك استقسيتني انت مش او تحليل الهين ينا جلوريا برينكات وريفرنسي شي ريفرنسي شي اسمع نحسب عيار تفتيه مختي تادوارد البيت تفتيه مختو ما لنت منتش كاباتي تعمل كونترات الشولين هم زول لينونا تحتوك كيكو كنت مزوج انت كنت سبيتش جوغرير في داي نحتوك انت طيب نستنى وين نحتوك Suġġerejt li biex imur jieħu X-ray. Iva, ma stajtajt illu aktar bil-mod. Taf kemm jieħodhom l-ikbar dak. Ma nafx għalfejn qed toħodha kontra mod minn mod. Ti bil-mod, ara minn imissulek. Għax ma tgħidx li ddejjaq jidliklu daru. Le kunjat l-affarijiet mhux hekk. Aħna taf kemm aħna obbligati lejkom, lejk u lejk siju Manwel ta' dak kollu li tagħmlu magħna. Jien jekk irid nista' mmur nerġa' naqbad tonqol f'idikkom. Imma fl-opinjoni tiegħi l-aħjar ħaġa li jmur jieħu X-ray. Jekk dak l-uġieħ li kellu għadhom għaddilux. Tiex noqgħod nidilku tlet darbiet kuljum għalija. Anke li jlek lest nidlek jien jekk hemm bżonn kuljum. Touchwood! Miżik ħajlalla, m'għandi bżonn ta' ħadd min jidlikni u jekk ikolli bżonn min jidlikni, tista' serraħ rasik li min issa nqabbar lilek. U inti ħallih li ma jridx jisma', ma jridx li tidilku iżjed, tidilkux. Is-sex huwa se nagħmlu ta' kien qed imur il-qorti għandu l-ewwel seduta nhar il-ġimgħa ma' dal-galan tagħhom ta' ħdejna. Se jagħmel dak l-uġieħ f'daru. Jagħmel ċertifikat tat-tabib u jipposponu l-kawża, mhux l-ewwel darba li kawża tiġi deferita. Arem, ħalli jmur nidilku dil-kajjen. Li kieku m'għamlux tajjeb biex nixtru l-karozza, kont ngħidlek biex naqbdu u nitilqu minn hawn issa stess. Jaw, din is-seftura? Le mhux seftura, stel, helper. Illum il-ġurnata helpers jgħidulhom, jaw ma kontx taf. Miegħek se nagħmlu l-kontratt tax-xogħol sinjorin jew mas-Sur Hook jew ma tnejn. Le moħti, moħti, miegħek l-aħjar, stel. Kollha sew, mela nistgħu nibdew. Dan huwa l-kontratt tax-xogħol. Wara li taqrah jekk hemm xi klawżola li ma toġbokx, allura jiena nista' nsemmilkom u nħallikom fil-paċi. Għada nerġa' niġi wara li tkun qrajtu. Saħħa. U grazzi, niġbor il-handbag il-bib ġata għall-imfeqqier. Jemissek tibqa' tieħu drink magħna ma. Marik għandha bnejn tieħu għalek ma tarak xawta. Issa ma tgħidli xejn, għax malli nisma' l-qampina tal-bib ta' barra nitlaq il-barra. La m'għandix grazzja magħha m'għandix u daqshekk. Imma nafx kif ħanħossni quddiemha dil-mara. Wara dak li għamilt għandha. Imma veru għajt. Dejt nullew nitlaq fuq s-sufan. U ta' bes huwa wkoll. Itħaqlu wkoll. Hekk irid dal-ħanex. Int qed tixbidli saqajja. Mhux veru qed tixbidli saqajjejt li qed tixbidli saqajjejt. Imma llum mhux se jiġilek hekk, mhux veru. Illum lanqas grok wieħed minn ħan ixrob, anzi biex inkun ċert, ħan nipprepara l-ilma. Għaddi Marika, ma ġejx kmieni jux. Laqgħa xejn. Anzi, kien inna nistennew. Grazzi, poġġi bil-qiegħda. Għax irid irraqgħek l-żgħir. Jekk huma ma jkunx irid joqgħod dorri jinskun iċċempilli fuq il-mowbajl. Ta' ngħidhom niradu. Norman ħadhom ġurnata ta' qali u tgħidx kemm għajjew. Norman, min se tgħidilha hello il Marika jew qiegħed tistħi. Mhux jistħi jistħi, daqs kemm qabeż dakinhar li kontu għandi. Hello Norman. Hello Marika. Poġġi, poġġi fil-qiegħda. Grazzi. Mama mhux hawn jaqa'? Era għax il-mama ndurja torqod kmieni, dik ma tminja tkun ġara qdet. Torqod daqshekk kmieni? Xi kultant iva, mhux dejjem. Pereżempju llum waħda minnhom. Mara simpatika l-mama. Thank you. X'ta tixrob, Marika?